Min ottubru li ġej l-studenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS ser jibdew jitalmu minn kampus ġdid fil-bini l-antik tal-Air Malta f'Ħalluqa. Dan se jservi bħala kampus temporanju sakemm jitles tax-xogħol fuq il-kampus tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi li se jimxi għal Smart City. Is-Sibt filgħodu il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi żar il-bini f'Ħalluqa fejn għaddejja ħidma sabiex il-bini jinbidel fis-skola. Ix-xogħol jinsab fis-Stadju Avvanzat fejn diversi kmamar bdew jinbidlu fi klassijiet u kċejjen. L-Istitut se jkun aċċessibbli wkoll għal persuni b'diżabilità. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi qabel kien jopera minn żewġ campuses f'Pembroke u San Ġiljan. Hemm kien jilqa' ma' 700 student. Iżda issa l-kampus temporanju f'Ħalluqa jista' jilqa' fih mal 1000 student. Il-Kap Eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech tkellem dwar kif spazju ikbar se jagħti lill-istudenti opportunità ta' tagħlim individwali. Dan tagħna possibilità illi nkabbru l-ammont ta' kċejjen li fejn nagħlmu lill-istudenti li ħajkolna 25% iktar spazju fejn għalmu l-istudenti bħala individual kitchens, ħajkonna individual pastries u koll. Dan kollu se jwassala l-iktar opportunitajiet għall-istudenti li qed jaspiraw għall-karriera fis-settur turistiku, kif spjega ċ-chairman tal-ITS Carlo Mikallef. Il-kampus qed jagħtina l-opportunità li nkomplu nikbru, nespandu l-faċilitajiet, nżidu l-courses, nżidu l-istudenti u nħarsu l-futur biex nkomplu nollu l-livell anke l-postgraduate level courses. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern li l-ITS jiżviluppa f'istituzzjoni edukattiva internazzjonali fil-qasam tal-istudji tal-ospitalità u tat-turizmu. Dan kollu jwassal sabiex l-Istitut tal-Istudji Turistiċi ikun ċentru ta' fama internazzjonali fl-istudju tal-ospitalità u t-turizmu fil-qalba tal-Mediterran. U xtaqna wkoll nespandu biex nattiraw ukoll studenti internazzjonali li pajjiżna. Għall-qstant għadna kollox ġo kampus wieħed hawnhekk ġewwa Ħalluqa l-uffiċċju l-antik tal-Air Malta fejn għandna campus environment li jista' jkun ambjent aħdar biex ngħid hekk u sabiħ u dan il-campus se jesa' mal-1000 student.